Mal-5,130 persuna oħra mistennijin jaraw titjib sinifikanti fil-kwalità tal-ħajja tagħhom u saħansitra jitbedu mill-faqar jew mir-riskju tiegħu b'riżultat tal-politika adottata mill-Gvern Laburista. Din il-figura toħroġ mill-Programm Nazzjonali ta' Riforma li l-Gvern għadu kif ressaq quddiem il-Kummissjoni Ewropea. Il-programm jiġbor fih il-miżuri kollha li qed idaħħal il-Gvern biex jilħaq il-miri tal-istrateġija tiegħu li hi bbażata fuq 5 pilastri ewlenin illi jtejbu l-kwalità tal-ħajja. Dawn huma l-governanza, ambjent aħjar, infrastruttura aħjar, investiment fl-edukazzjoni u tkabbir ekonomiku. Min barra li elenka l-miżuri kollha li se jkunu qed jitwettqu fosthom l-1000 proposta tal-Manifest Elettorali Malta flimkien, ir-rapport ħares ukoll fid-dettall lejn l-impatt pożittiv li diġà qed ikollhom sensiela ta' miżuri li ġew implementati. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li mill-Programm Nazzjonali ta' Riforma ippreżentat mill-Gvern toħroġ partikolarment il-politika soċjali qawwija tiegħu. Skont stimi tal-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol, iż-żieda fi-Children's Allowance se twassal għal tnaqqis fir-rata ta' tfal f'riskju tal-faqar. Fl-istess ħin il-mekkaniżmu addizzjonali tal-kumpens għall-għoli tal-ħajja minħabba li huwa aktar b'saħħtu għal familji bit-tfal ukoll mistenni wassal għal titjib sinifikanti. Kollox dawn iż-żewġ miżuri flimkien se jnaqsu r-rata ta' tfal f'riskju tal-faqar b'aktar minn 1%. Dan ifisser li fi żmien li ġej madwar 865 tifel u tifla oħra mistennija jinħarġu minn sitwazzjoni vulnerabbli. Il-mekkaniżmu addizzjonali kien ta' benefiċċju qawwi wkoll għal ħafna anzjani, tant li skont il-Ministeru anki r-rata tal-anzjani f'riskju tal-faqar mistennija tonqos bi kważi punt perċentwali. Dan ikun ifisser li wara din il-miżura kważi 915 l-anzjan se jkollhom dħul ogħla mill-ammont li bih jitqiesu li mhumiex f'riskju tal-faqar. Anki jekk wieħed iħares lejn il-popolazzjoni kollha, iż-żieda fiċ-Children's Allowance u dħul tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja wasmat li se jkomplu jnaqsu ir-rata ta' dawk f'riskju tal-faqar. B'hekk madwar 3350 persuna li s-sena li għaddiet kellhom dħul inqas minn 60% tal-medja nazzjonali issa se jkunu qed joħorġu minn sitwazzjoni fejn ikunu fir-riskju tal-faqar. Fil-fatt dawn iż-żewġ miżuri jollew id-dħul b'medja ta' madwar 30 euro fix-xahar li jfisser titjib fit-dħul ta' kważi 5% fis-sena għal dawk bl-inqas introjtu. Fl-istess ħin skont l-istimi tal-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol, il-politika adottata mill-Gvern biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli se twassal biex il-ġid nazzjonali din is-sena ikun ogħla milli kien ikun kieku għolew il-prezzijiet kif ġara f'pajjiżi oħrajn. Waqt li l-oppożizzjoni nazzjonalista ma temminx f'dan is-sostenn u għadha tiddikjara li għandu jitwaqqaf, jirriżulta li l-effetti pożittivi ta' din il-politika se jkomplu jiżdiedu fis-snin li ġejjin. Fil-fatt sal-2025 il-ġid nazzjonali se jkun kważi 1% akbar milli kieku l-Gvern ma pprovdix tali sostenn ta' minħabba li n-negozji se jkunu jistgħu jkomplu jinvestu.